Il-proġett tal-pipeline li għandu l-potenzjal li jsaħħaħ il-konnettività enerġetika ta' Malta kiseb pass kruċjali l qudiem fuq livell Ewropew wara li l-istati membri taw appoġġ biex tiġi estiża deroga li żżomm lil proġett eliġibbli għal finanzjament tal-Unjoni Ewropea u taħt direttiva ta' proġett ta' interess komuni. Id-deċiżjoni saret wara laqgħa tal-Ministri tal-Enerġija tal-Unjoni Ewropea fil-Lussemburgu fejn il-Kunsill Ewropew adotta pożizzjoni ġenerali dwar ir-reviżjoni ta' regolamenti 10E Regulation. Midħul fis-seħħ tagħha fl-2021 din id-deroga kienet kruċjali biex il-proġett tal-pipeline jibqa' jżomm l-istatus ta' proġett ta' interess komuni fil-listi tal-Unjoni tal-2023 u tal-2025. Id-deroga tissalvagwardja wkoll l-eliġibilità tal-proġett għal finanzjament mill-programm Connecting Europe Facility. Matul l-istess laqgħa tal-Kunsill, id-delegazzjoni tal-Unjoni Ewropea adottaw ukoll pożizzjoni ġenerali dwar id-direttiva li għandha lan li tħaffef il-proċessi tal-permessi għal proġetti ta' enerġija renovabbli.